Wara abbozz li tressaq baġla kbira mill-Gvern, il-Partit Nazzjonalista għamilha ċara illi huwa favur li verament issir riforma sħiħa tal-Kostituzzjoni u jinsab ħerqan illi dan il-proċess jibda mingħajr aktar dowmin. L-abbozz ta' liġi li ġie ppubblikat nhar it-tnejn mill-Gvern ġie diskuss fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Abbozz illi permezz tiegħu il-Gvern irid jagħmel diversi emendi fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista innota illi dan l-abbozz ta' liġi tressaq baġla kbira minħabba skadenzi illi l-Gvern kien ilu konxu tagħhom. Minkejja dan kien biss il-ġimgħa li għaddiet illi b'mod informali il-Ministru għall-Ġustizzja avviċina li Shadow Minister għall-Ġustizzja Carola Aquilina biex jinfurmah dwar il-kontenut tal-abbozz ta' liġi. Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fi stqarrija saħħa illi se jiżgura li kwalunkwe tibdil fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna iseħħ biss wara proċess ta' konsultazzjoni pubblika wiesa u effettiva u bil-parteċipazzjoni sħiħa mhux biss tal-partiti politiċi iżda tas-soċjetà ċivili kollha kemm kif ukoll taċ-ċittadini b'mod individwali. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li jitfassil ta' bidliet fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna ma jibqax isir bil-biċċiet u b'mod sporadiku kif qed jippretendi li jagħmel il-Gvern. Iżda għandu jsir bħala parti minn proċess strutturat ta' riforma sħiħa fil-qafas kostituzzjonali ta' pajjiżna. Proċess immexxi u gwidat mill-President ta' Malta bis-sem tal-membri tal-Kumitat għar-Riforma Kostituzzjonali. Dan għandu jsir biex tiġi mħarsa l-integrità tal-Kostituzzjoni bħala liġi suprema ta' pajjiżna. Intant, fi stqarrija maħruġa mid-deputati Carola Aquilina u Carm Mifsud Bonnici, il-Partit Nazzjonalista fakkar illi diġà ressaq diversi proposti dwar tibdil li jemmen li huwa meħtieġ fosthom dwar il-Kummissjoni Elettorali, l-Awtorità tax-Xandir, l-Ambjent, il-ħatrit ta' karigi importanti u anka dwar l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja.